Għaddej ġmielu x-xogħol fuq ir-Roundabout Junction fi triq Gord ġewwa Paċeville. Dan il-proġett huwa l-frott ta' investiment ta' €1,500,000 li qed isir sabiex itejjeb is-sigurtà u l-aċċess f'din il-ħolqa ċentrali. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Borg żar is-sit fejn għaddej dan ix-xogħol u stqarr kif l-impenn infrastrutturali ma waqafx u mhux jistenni li jieqaf sabiex isir titjib tanġibbli fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Infrastructure Malta iva qiegħda tintervjeni f'dawn il-junctions importanti, junctions li kieku ma ħtafniex l-okkażjoni anke tal-pandemija u l-fatt li allura inqas attività fuq dawn it-toroq li s-soltu jkunu mballati bil-karozzi u bin-nies ma kienx ikun possibbli illi jsiru f'qasir żmien bħal dak ta' 3 ġimgħat illi wassalna sabiex illum qed jingħata l-ewwel asfalt din iż-żona ta' San Ġiljano Paċeville. Stqarru wkoll kif bħal proġetti oħra dan il-proġett qed iħares lejn l-effiċjenza u s-sigurtà tal-vetturi hekk kif ukoll lejn il-faċilitajiet għat-trasport pubbliku u għall-użu pedonali. Dawn jinkludu karreġġjati aktar siguri u waqfiet aktar spazzjużi għal karozzi tal-linja biex bekk jiġu akkomodati aktar minn karozza tal-linja waħda. Il-passaġġi pedonali li waslu għal waqfiet tal-linja inbnew mill-ġdid, filwaqt li se jsir bini mill-ġdid ukoll ta' minn fejn in-nies jaqsmu t-triq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.